Terz tal-popolazzjoni ta' pajjiżna tinsab f'sitwazzjoni finanzjarja qar minn dik ta' sena ilu, fejn il-fattura ewlieni li wassal għal dan huwa l-effett tal-inflazzjoni. Dan ħareġ minn sħarriġ illi sar mill-espert fl-istatistika Vincent Marmara, survey li ġie ppreżentat waqt il-Konferenza Nazzjonali l-Istat tan-Nazzjon organizzata mill-Uffiċċju tal-President ta' Malta. Skont dan l-istħarriġ 31% tal-Maltin iħossu li s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom hija għar mis-sena ta' qabel. Huma biss 27% li jħossu li jinsabu finanzjarjament aħjar. Sar magħruf ukoll li n-nies qed jippjanaw il-ħajja tagħhom inqas u dak li jħallsu l-ogħla rata ta' taxxa fuq id-dħul tagħhom huma dawk li l-aktar jippjanaw ħajjithom. F'kelma waħda iktar kemm persuna taqla flus iktar tkun tista' tippjana ħajjitha, għalkemm imbagħad dawk li jħallsu l-ogħla taxxa huma l-inqas li huma kuntenti f'ħajjithom. Id-dejta miġbura turi li Malta għandha l-inqas rata ta' fertilità fl-Ewropa. Turi wkoll li għalkemm il-poplu Malti jemmen falla ma jagħtix l-istess livell ta' importanza lir-reliġjon. 88.5% qalu li jemmnu falla, 60% jgħidu li reliġjon hija importanti ħafna lihom. Skont dan is-survey, il-maġġoranza tan-nies iqisu l-festi bħala l-iktar ħaġa importanti tal-kultura Maltija, segwiti mill-ikel tradizzjonali Malti u mill-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira, fejn ħareġ li dawn kollha huma importanti ħafna l-iżvilupp personali tal-bniedem. Sar magħruf ukoll il-poplu Malti għandu nazzjon Malti għal qalbu ferm, iżda qed jassoċjaw lilu nnifsu aktar mal-Ewropa. Fl-istess waqt matul l-aħħar sena kien hemm żieda fost dawk li qalu li jixtiequ li twildu u trabbew f'pajjiż ieħor. Fattur ieħor interessanti huwa li terz tal-popolazzjoni mhix komda bit-taħlit tal-kulturi. Kważi 22% qalu li l-midja Maltija tirrapporta u tiddiskuti suġġetti li konċernaw lilhom, filwaqt 21% qalu bil-kontra. Bħalissa jidher li n-nies qed isegwu inqas aħbarijiet fejn it-tnaqqis kważi fis-sorsi kollha ta' midja differenti. Bit-televiżjoni jibqa' l-iktar sors li jintuża min-nies biex isegwu l-aħbarijiet Maltin. Minn dan l-isħarriġ ħareġ li 3 minn kull 4 qalu li jikkomunikaw l-aktar mal-familja wiċċ imwiċċ, għalkemm 43% taż-żgħażagħ jikkomunikaw l-aktar mal-ħbieb permezz tal-midja soċjali jew SMS. Dwar il-politika l-poplu sar jikkunsidra inqas opinjoni tal-partit politiku qabel ifassal l-opinjoni tiegħu, fejn bħalissa hemm aktar nies li jkunsidraw jivvutaw partiti differenti fil-futur. Kważi 7% qalu li qed jippjanaw li jivvutaw fl-elezzjoni li jmiss. Fl-indirizz tiegħu fl-għoluq ta' din il-konferenza l-President ta' Malta George Vella qal li dan is-survey wera b'mod ċar kemm il-familja għadha importanti fis-soċjetà tagħna u li għatfadal xi jsir biex jintlaħaq bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin liberu. Huwa tkellem dwar kif is-soċjetà qed tinbidel f'termini ta' anzjanità u fertilità. Punt li ħasbu huwa l-persentaġġ tal-Maltin li ma jħossuhomx komdi b'kulturi differenti, fejn hawn huwa importanti ferm li pajjiżna jeduka iktar lin-nies dwar l-integrazzjoni. Dwar l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna huwa qal li diskussjonijiet għadhom għaddejjin u qed jistenna li jirbaħ is-sens komun. George Vella appella lil politiċi biex dan it-tarif li nġabar minn dan l-isħarriġ jiġi utilizzat għal benefiċċju tas-soċjetà kollha.